Nisimgħu ħafna dwar il-Biennale ta' Venezia. Llum il-ġurnata għax madwar 300 biennale tal-arti madwar id-dinja kollha. Nhar it-tlieta li ġej jiftaħ ta' Malta l-ewwel darba se jkun bejn 13 ta' Marzu u l-aħħar ta' Mejju. Miegħi llum ras imbras Mario Kutajjar, President Fundatur Ideatur tal-Malta Biennale Dotart 2024. Għaliex ħassejtu li kellkom f'Malta nagħmlu Biennale? Għax Malta hija post naturali fejn isir. Anzi, niskanta li ma kenniex biennale qabel il-pożizzjoni tagħna f'nofs il-Mediterran. Daw il-kulturi kollha jingħaqdu kollha hawnhekk. Li l-istorja tagħna dejjem tatna kulturi differenti. Li biex ngħidha kif inhi għandna lussu ta' arti ġo pajjiżna anke artisti. Il-fatt li ma kenniex biennale kont inħoss li hemm xi ħaġa nieqsa. U ġiet l-idea li inħaltu l-arti mal-istorja. U ma sarix bla doċ, ma qomniex fil-ħodu għadna smaħna nagħmlu biennale il-ġimgħa d-dieħla, ma kienx bħal dik. Il-kunċetti kienu ċari. L-ewwel net rajna li ikun għaqli li issir f'Heritage Malta u fis-siti storiċi ta' Heritage Malta. Trix naraw daqsxejn dan il-filmat l-ewwel, ma tantxu twil, forsi 40 sekonda bej wieħed u ieħor, u mbagħad inkomplu nispjegaw daqsxejn aktar fid-dettall għax il-viżwal jgħinna ħafna nifhmu dak li qed tispjega inti, naraw. L-arti, l-istorja u l-kultura, propju dak li qed titkellem dwaru inti. Iva, u lan huwa da. L-arti semmejnija ċara li tkun kontemporanja. Għandek l-istorja, mela għandek il-bieraħ u qed tiddiskuti llum għaliex għax l-arti kontemporanja forsi tbeżżana. Ma nħossu li ma nifhmuwiex. Imma l-arti kontemporanja astratta l-argument. U forsi ftit aggressiva wkoll. Imma l-arti kontemporanja qed titkellem fuq illum. L-arti kontemporanja tmiss issues li huma soċjali, affarijiet oħra li huma ekoloġiċi, materji ekoloġiċi, l-emarġinati, l-immigrazzjoni u tmiss dak kollu li qed ngħixu llum. L-arti kontemporanja għadha ssir storja. Għadha ssir storja. Allura hija arti differenti għalkemm jien nara kontinwazzjoni, imma hija arti differenti minn dak li naraw jew li mdorrijin jew li malma napprezzaw. Aħna l-arti dejjem ġejna malma. U anke s-soċjetà hekk ittijinna li hija kwistjoni ta' linji u forom, bniezel u skripel u li tpaxxi lajn. Illum il-ġurnata mill-fotografija law, l-arti bdiet tinbidel bil-mod il-mod. L-arti kontemporanja tuża dak kollu li juża l-bniedem fil-ħajja ta' kuljum. Għalhekk it-teknoloġija, għalhekk il-videos, għalhekk tara l-plastik, għalhekk tara dawn l-affarijiet biex ngħidha kif inhi. L-arti u t-teknoloġija qatt ma kienu l-bot minn xulxin. Leonardo da Vinci, Vermeer kienu jużaw il-kamera oskura, ġifieri. Minna it-teknoloġija ma it-teknoloġija ġifieri dejjem kienet. U allura qed qabbilha issa qed iżżewwiġha mal-imoddi. Issa għaliex imma, għaliex, u din nixtieq nispjega. Għax jekk ma tkunx taf il-bieraħ, mhux se tifhem illum. U jekk ma tifhimx illum, ma tistax tħares il-qudiem konfidenza. Mela ura l-Malta Biennale u opportunità għal Malta wkoll. Baħar Abjad il-Saġar ta' Żebbuġ, din it-tema. Taqlib fil-Mediterran. Il-Baħar Abjad huwa l-Mediterran. Għandek ħafna biennale jażlu tema kull sena, kull edizzjoni. Aħna wkoll hekk se nagħmlu. Imma l-Mediterran jibqa' dejjem it-tema overarching. Issa għaliex l-Imsaġar ta' Żebbuġ, jekk tħares ħarsa madwarek tinduna għaliex l-Imsaġar ta' Żebbuġ huwa l-kilba, il-xogħol, il-ħidma għall paċi. Biennale internazzjonali ma jistax ikun mod ieħor, però jiena minn dak li rajt biss milli smajt fl-aħbarijiet milli rajt anke biex inkun nista' nagħmel din l-intervista. Mill-ewwel mortu li jkollna biennale daqshekk mifrux, daqshekk miftuħ, daqshekk wiesa', daqshekk artisti. Anzi inqermijak ma immaġinajx li se jkun hekk, ġifieri immaġinajt li bħala l-ewwel darba forsi jkollna 15-20 artist u forsi 5 padiljuni. Bħalma jiġri f'pajjiżi oħra, imma l-applikazzjonijiet daħlu għalihom 2500 ruħ. 2500 minn 118 il-pajjiż. Mela allura meta sarna biex nażlu
il-kuraturi internazzjonali li għandna għażlu minn dawk l-applikazzjonijiet kollha da proċess li da maddej minħabba n-numru tal-applikazzjonijiet u għażel il-numru ta' artisti b'kollox għandna b'kollox bil-padiljuni b'kollox mal-140 artisti. Pero x'livell ta' artisti għandna? Second string jew? La, inti meta tażel l-aħjar. Għanna ismijiet tajbin ħafna. Minn applika. Iva. Għanna ismijiet tajbin ħafna, meta tisemmi Tanja Bruguera, Pedro Reyes, Ibrahim Mahama, dawn huma nies u anke Maltin, ġifieri Norbert Attard, Rayfil, Austin, daw hemm qegħdin ukoll. U ma rridx noqgħod insemmex nibżal inħalli n-nies barra. Imma hemm il-krema, u hemm il-krema biżejjed li il-Guardian qalet li Malta waqt il-Biennale hija il-post ideali semmita xar pajjiżi, però aħna daqqa l-ewwel u daqqa t-tieni. Kważi ninsew Venezia, le kważi. Hekk kitbet imma dik erħila, dik tara jimma se ninsa Venezia. Spjegalna daqsxejn kif se jkun imqassam. M'hemmx post wieħed ċentralizzat. Le, għandek bewetu ieħor, mhux bewetu ieħor insomma, għandek 17 il-post. Mifrux il-belt, il-kottonera u għawdex u ġiver għandek dawk it-tlieta, il-belt tista' tajt kollha, anki barra, għandek il-kottonera, għandek l-armerija li kienet magħluqa, l-armerija l-antika, kienet magħluqa u għabbini eċċezzjonali. Qed nużaw dokwan ukoll mill-American University, ġifieri qed selfu għandna artisti tajbin ħafna hemmhekk ukoll. Għawda x'għandna ċittadella, għandna u l-xara, il-xara il-ġigantija. Il-ġigantija hemm Ibrahim Mahama li se jkun qed juri x-xogħlijiet tiegħu ġol ġigantija allura għandek l-eqdem wieħed mill-eqdem postijiet fid-dinja ma l-iktar ħaġa moderna li tista' timmaġina. Però dan jappella l-nies li jħobbu l-arti u l-kultura u li normalment tarhom imorru fil-postijiet, fil-galleriji biex iżuru anke meta jsifru l ħaġa li jmorru fil-mużewijiet u fil-galleriji tal-arti, jew jappella lil kulħadd. X'inhi jiġri tixtiequ li kulħadd jipparteċipa u jattendi kif se jirnexxilkom tixtuha? Anzi, l-ewwel ħaġa inna għaddejjin għax il-Biennale veru se jibda il-ġimgħa d-dieħla, imma inna għaddejjin nispjegaw kemm bil-opportunitajiet li tatna l-medja u kemm anki bil-social media wkoll. Qed nispjegaw x'inhi l-arti kontemporanja, x'inhu l-iskop tagħha, għalfejn għandek tara, għalfejn jeżisti l-Malta Biennale, ġifieri hija xi ħaġa x'anki żmien li sar fih, mhux bla doċċa minnih. Ġifieri għandek ir-rebija qed tibda għandek it-tradizzjonijiet tal-Randan, għandek il-bidu tal-festi, għandek ir-rebbija, ġurnata tibda titwal, Malta tuħu l-kulur. Ġifieri aħna għadna attenti ħafna u anke li jkun shoulder period, ġifieri biex anke naqdu l-ekonomija tal-pajjiż imħabba t-turiżmu u rnexxielna. Li nista' ngħid ukoll għandna naħseb l-ikbar truppa li ilu ma jkollna ta' ġurnalisti ma nafx kemm, biżna l-20. Jiġifieri li l-ġimgħa d-dieħla se jkunu hawnhekk biex jaraw il-ftuħ u jduru inna naħseb ma naraw. Komunikazzjonijiet jekk dan il-Biennale hemm nies minn barra li b'mod speċifiku se jiġu għalih, pereżempju, naħseb li komunikazzjoni mal-Awtorità Maltija Turiżmu għandha. Iva, inna mill-bidu. Iva, hemm u hemm fejn ġew organizzati tours, hemm fej interess mit-tours li ġejjin u tieħu minnhom illum il-ġurnata kważi kulħadd jiġi jarrajh il-holidays allura titteppja individwalment. Di xi ħaġa li qed issir din is-sena fl-2024, però l-isem minnu nnifsu Biennale jgħidlek li trid issir jew torganizza kull sentejn. Attività li qed nifhem allura li fl-2026 ħarġgħu mmorru. Però di kienet sfida biex torganizzaw l-ewwel darba u se ssir b'daqshekk mod kbir biex nużal kelma ma forsi ma neżaġerax iżejjed. Però l-sfida hi li iżommu l-istess livell sentejn oħra. Iva, u għandna nżommuh. Jalla jmur kollox tajjeb, imma biex iżommu anki dis-sena tiġejja sfida kbira. Il-fatt li qed isir għall-ewwel darba jitsa learning curve. Allura għandek problemi, issib problemi woċek li qatt ma tkun ippjanajt għalihom. Jew joħorġu minn wara l-kantuniera meta ma tkunx taf bihom. Għandek diversi problemi, imma hemm rida tajba imma mor propju, għandek in-nies ta' Heritage Malta li ssibhom dejjem fuq quddiem, lejlu nar m'għandniex problema. Ġifieri
lajnuna edem totali. Għandek l-imsieħba, xaħna Heritage Malta mhux wieħed nassa fuq kollox. Ma' Heritage Malta naqat diversi ministeri, diversi entitajiet kulturali, kemm anki privati, li istituzzjonijiet privati li daħlu fl-imkien ma' Heritage Malta kulħadd bil-biċċa tiegħu, semmejt inti l-Visit Malta pereżempju l-MTA li kienet waħda minn tal-ewwel, l-Arts Council li kienet waħda minn tal-ewwel. Ġifieri daw kollha qegħdin hemmhekk l-Emcast għandna universitajiet minn barra u kollha l-public program għax daw mhux wirjiet tal-arti biss, kieku wirjiet tal-arti biss ngħidlek ix-xogħol imma għandek public program għaddej iktar minn 100 attività f'dawn il-11 il-ġimgħa. Qed nitkellmu fuq workshops, qed nitkellmu fuq konferenzi, qed nitkellmu fuq taħdidiet, qed nitkellmu fuq lectures, hemm imrewħa sħiħa ta' attivitajiet li se jkun qed jiġu organizzati. Il-parteċipazzjoni tal-pubbliku. Il-parteċipazzjoni tal-pubbliku. Fil-bidu ta' din intervista semmejt li inti l-ideatur tal-Malta Biennale. Ma ħadd ma jagħmel xejn waħdu ta'. Ma kemm ilek toħlom dwaru? Ili 4 snin. Ili 4-5 snin ipprovajt meta kont f'kariga oħra qabel di, ipprovajt ma rnexxielix hawnhekk sibt tal-aferti li fejn nista' nagħmilha. L-akbar ħaġa li qatt tagħmilt fajtek inti anki kuratur ta' wirijiet kont le? Fuq livell forsi imma kont. Ma sejjax li nifsi kuratur. Imma direttur tal-muża llum il-ġurnata ġifieri. L-akbar ħaġa li qatt għamilt taħseb? Ma nafx, li hu żgur li ħriġna l-barra mixtut tagħna, ġifieri dik tiġajja kbira biżejjed. X'tistenna li joħroġ minna di fl-aħħar mill-aħħar? Jien nittama li tkun opportunità li ingawdu minna l-pajjiż b'diversi modi. Diversi modi anki fejn jidħlu d-diskussjonijiet ta' materji li forsi għandna perċezzjonijiet laqas biss nafu bihom. Allura l-arti tista' toħroġhom, għax l-arti tista' tiftaħlek orizzonti ġodda u jien perswas li bl-arti nitkellmu aħjar. Mario Kutajjer, grazzi tal-li kont miegħi għall-programm Ras Imbras. Grazzi. Ras Imbras kuljum it-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fil-għaxija fis-6 u nofs jerġa' jintwera u sibuna wkoll fuq YouTube. Nsemmilkom.